Waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, is-Segretarju Ġenerali Chris Said ammetta li t-telfa tal-elezzjoni ġenerali tal-2013 kienet waħda li mhux faċli tinsija. F'termini elettorali, jew fi kliem sempliċi, sentejn ilu il-Partit ta' Muscat tagħna tkaxkira. B'reazzjoni għal dan, Said qal li saru tibdiliet. U b'umiltà wettaqna bidliet importanti, bidliet kbar fih dan il-partit biex nerġgħu insiru l-partit tan-nies. Bidliet li però jidher ma sarfu f'xejn kif il-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew b'dik li tista' tissejjaħ tkaxkira oħra. Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kien jitratta dwar politika onesta. Madankollu ma semmew l-ebda proposti fuq kif il-politika għandha tkun waħda onesta. Minflok is-sessjoni tal-ġimgħa servit bħala opportunità biex isir attakk fuq numru ta' membri parlamentari Laburisti. U dwar il-każ li fih kien involuti x-xufier li kien assenjat mal-Ministru Mallija, Said segwa lil Simon Busuttil u qal li l-Prim Ministru għandu jaqbad u jieħu deċiżjoni. Kompla dwar dan il-Viċi Kap Mario De Marco li xeħed dubji dwar l-istess inkjesta. Dan minkejja li l-inkjesta għadha għaddejja. Inkjesta li l-Oppożizzjoni rrifjutat li tieħu sehem fiha billi tinnomina ġudikant biex imexxiha. Imma ma jfissirx għax għandek hekk simħallef li jifhem fil-politika u li forsi huwa viċin ħafna politikament il-Malta Labour Party illi huma se jieħdu deċiżjoni li suppost għandu jerfa' jassumi Joseph Muscat bħala Prim Ministru ta' Malta. Intant De Marco qal li hemm bżonn ta' iżjed ideat ġodda dwar l-onestà fit-tmexxija tal-pajjiż. Ideat però li s'issa baqgħu ma semmewx.